L-Oppożizzjoni Nazzjonalista u l-kap tal-Oppożizzjoni komplew bil-messaġġ negattiv kontra Malta fil-Parlament il-ħamis filgħaxija waqt id-diskussjoni ta' 11 il-abbozz tal-Oppożizzjoni li bihom ridet titfa' kollox f'baskett wieħed u timplika lil Malta bħala stat mafjuż, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech infexx f'diskors isteriku u tajjir. Prim Ministru Gris. Waqt li kompla jattakka lill Prim Ministru Bernard Grech żied fid-doż tal-attakk kontra Malta. L-isem illi l-Prim Ministru Gris ta' lil dan il-pajjiż. Bernard Grech qal li bih biss bħala Prim Ministru Malta tista' tkun rispettata. Biex nerġgħu pajjiżna nagħtuh l-isem li jixraqlu. Waqt din is-seduta parlamentari min-naħa tal-Oppożizzjoni, apparti il-kap, tħallew jitkellmu biss id-deputati tal-Blue Heroes u dawk viċin l-Aqda Repubblika. Jason Azzopardi, Therese Comodini Kakija u Carol Aquilina il-koll tkellmu bħal qisu f'Malta kollox ħażin. Għal Jason Azzopardi Malta marida. Ippermettuli ngħid li għandna bżonn il-fejqan, is-soċjetà għandha bżonn il-fejqan. Fluwaqt li Carol Aquilina kompla bl-istess messaġġ ta' Bernard Grech u beda jsemmi il-mafja. Twassal biex Prim Ministru ma jkunx hemm Robert Abela, twassal biex Prim Ministru jkun hemm Bernard Grech. Dak huwa l-unika mod li dal-pajjiż jista' tassew jibda jiġġieled il-mafja.